Il-lejla t-tajba. U nilqawkom għall-ewwel episodju mill-ewwel barbecue league illi qed isir fil-Gżejjer Maltin. Nilqaw ix-xef tagħna! Partecipanti, tlita, tnejn, wieħed. Jibda ħin issa! Għasal il-ħin biex naqbżu livell liħor, livell ġdijt. Minissa lem, minn-tom sa tibqaw s-sajru bħala kopja, imma ħatibdaw s-sajru b-mod individual. 10, 9, 8, 7, 6, 5, the last of five, 3, 2, 1, il-fom s-sajru! Verdet fidejna. Tajjeb, nibdew aħna ħataħdem il-biċċa tax-xogħol illi ħanajdu x-xef u ħanajdu lil min ivvota. Għaddew il-vota taż-żewġ platti u finalment ħarġu verdet. Tajjeb, nibdew. Tagħna Ray George. U Joseph iddeċieda illi irebbaħ lil Mauro. Ukoll tagħżel lil Mauro. Illi u deċida illi rebbaħ l-Ray George. Dak kien il-verdett ta' Marvin, riżultat kien 2-2, ġifieri baqa' għandna żewġ voti quddiemna hawnhekk u ħantella tiegħi. Mela, ħaddura x-xef Joe Vella, Joe. Ukoll imur għar-Ray George, ġifieri issa tinsab fil-vantaġġ. X-xef, fakkarkom il-punteġġ bħalissa din 3-2, jiġifieri. Għanaraw fejħaj morru il-punti d-darba. Prost t-tnejn kifalulkom, pero Neil Darmanin i-vota l-reġor, su jkun il-rebbiħ tal-ewel Malta Barbecue League. Prost t-ħafna l-Mauro. Staw nisidnu l-ħumku koll l-Napoli għataw. Ma nafx, tinsajt sabiħ, ringrazzjaw li l-kull minn b'xi mod en, grazzi li l-kom tal-li segwajtuna matul l-sajf, grazzi li l-dirigenti tal-PBS, li l-sponsors kolla li jemnu fieħ, grazzi li l-ċini Marbles, li l-ospitana, grazzi li l-bull Europe tal-li jena u koll fil-bini ta' dan is-set, fl-ħar mill-ħar ringrazzjaw il-familji tagħna li stapportew li l-jieli li għattajnawnek, pero produzzjoni bħal di ma kienx tkun possibbli minn air crew
bħal manna ħna. Grazie, għafna. Nil-taħu s-sanat di għela.